Bħala parti mill-istrateġija tal-Gvern biex jgħinu jisaħħa aktar l-industrija tal-films lokali, ġimniedi programm ġdid b'investiment ta' 600,000 euro bl-isem ta' Malta Kreattiva. L-għanewlini ta' dan il-programm huwa li joffri sostien għal minu interessat jibda jew jkompli jitħarreġ fl-industrija tal-films. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Kummissarju tal-Films Johan Grek spjega li semgħu l-opinjonijiet ta' dipartimenti differenti f'din l-industrija u nedew pjattaforma ewlenija fejn produtturi lokali jistgħu japplikaw u l-istejjer tagħhom jagħmluhom realtà. Irridu aktar nies jingħaqdu magħna. Fil-fatt qed naraw aktar nies jingħaqdu magħna fuq livelli differenti, livelli dipartimenti differenti. U llum permezz ta' Creative Malta qed nagħtu sosten lil daw kollha li għandhom din l-idea għat-televiżjoni u għas-sinema biex huma jipproduċuha. U għalhekk qed isibu l-għajnuna tal-Kummissjoni Maltija tal-Films biex l-ambizzjoni tagħhom li jridu jkunu filmmaker ta' għada dawn jaslu għaliha. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li f'dawn l-aħħar 9 snin din l-industrija dejjem żieda fl-investimenti allokati għalija. Qal ukoll li fis-sena jingħataw iktar minn 2 miljun euro lil produtturi Maltin u Awċin biex ikollhom suċċess ukoll barra minn Malta. Sal-2013 dan il-fond kellu 250,000 euro allokati għalih. Illum wasalna f'sitwazzjoni fejn għandna xejn inqas minn 600,000 euro allokati fejn issa neħħejna saħansitra anke l-burokrazija sabiex bekk naraw li l-produtturi lokali tal-films verament ikunu iffukati fuq il-kreattività tagħhom u aħna nkunu qegħdin hemmhekk biex nagħtu l-għajnuna li hemm bżonn kemm lil dawk li jridu jibdew il-karriera tagħhom f'din l-industrija hekk importanti u eċitanti għal pajjiżna u anke lil dawk li jridu jagħmlu il-pass li jmiss fil-karriera tagħhom hekk kif din hija industrija li kapaċi toffri opportunitajiet lil kulħadd. U aċċenna l-fatt li b'dan il-programm qed ikomplu jinfetħu bibien ta' opportunitajiet f'din l-industrija tant importanti f'pajjiżna. Dan il-programm se jkun miftuħ is-sena kollha.